Nkun onesti, kif tħossok meta xi ħadd jgħajrek? Titbaqbaq daqsxejn mhux vera. U din il-ħaġa hekk li Pawlu lil dawn l-insara fil-Galazja jgħidilhom bla tidwir mal-lewża Galatin stupidi. U tiżgarra aktar meta niftakru li Ġesu qal li jekk tgħajjar lil ħuk iblaħ tkun ħati biżżejjed biex tmur fin-nar tal-infern. Però kif smajna l-erba li għaddew, il-Bibja rridu noħduha fil-kuntest tagħha. Ġesu hemmhekk qed titkellem dwar tgħajjir bla sens, tgħajjir ħieġ mill-mibeda u rieda ħażina. Hawnhekk l-Apostlu Pawlu ċertament qed tkun sever ma' dawn l-insara li kienu qegħdin jiżvijaw bil-modja tal-Evanġelju u saħansitra iwaħħal dit-tikketta magħhom stupidi il għaliex iħobbhom. Il-ħsieb tiegħu huwa wieħed biex jeżżiżhom, biex għanqalhom min-nas, biex iġielhom jirrealizzaw l-iżball stupidu tagħhom illi kienu qegħdin iduru mill-grazzja t'Alla biex min għalihom billi osservaw il-liġi isalvaw biha. Hija stupitaġni, hija babberija aħna konna nsejħula għawdex. Meta konna jgħidu xu tkunx babbu, tkunx ignoranti ġifieri. Imma innotaw kif jekk Alla ma jżommniex mill-ewwel naqbdu t-triq għal rasna. Għax aħna naċ. Aħna l-kol bħal naċ żvijati mitlufa, kulħadd sejra għal triqtu. Imma mulej tafa' fuq Ġesu ibnu il-ħażen tagħna l-koll. U allura aħna msejħin biex nibqgħu f'din it-triq tal-fiduċja fih. Mhux inkunu kaptivati minn talim valenus illi għamlilna ħsara. Il-Ġudajisti daħlu fosthom u trikjawhom kif benġlu ilhom, rridu nemmnu f'Ġesu, imma rridu wkoll nagħmlu l-isforz tagħna. Nfakkarkom dan huwa t-tagħlim tal-Knisja Kattolika moderna. Dan huwa tagħlim fals, Kalvinu jgħidilna xejn mu aktar perikolus milli meta tisfa' maqluħ mid-dottrina pura tal-Vanġelu għax la darba nibdew niżvijaw m'hemm ebda tmiem għal mawrien tagħna lawn u lem. Aħna min natura tagħna niżvijaw u għalhekk allura importanti illi dejjem morru lura ad fontes, ħammorru lura frasilajn biex naraw l-apostli kif kienu jippritkaw l-Evanġelju. X'inhu l-Evanġelju skont huma. Mhux skont il-Konċilju Vatikan it-tieni, skont huma. Għaliex kull ġenerazzjoni, aħna il-ġenerazzjoni tal-lum, irridu niskopru l-Evanġelju għalina nfusna għax dejjem hemm il-periklu illi minn ġenerazzjoni għall-oħra jiġi abbużat, jiġi mibdul. Pawlu infatti l-Korinti għalihom jiena wisq nibża illi bħalma s-serb qarraq beva bl-astuzja tiegħu bil-brikkunaġni tiegħu, hekk ukoll imħuħkom jitwarbu minn devozzjoni pura lejn Kristu. Pawlu kull darba qed jinsisti illi l-fidi Kristjana hija fiduċja u mixja ma' Ġesu Kristu u xejn aktar. Illum il-ġurnata nħarsu madwarna u naraw nies illi bħal Galatin huma imsaħħrin. Galatin stupidi, min saħħarkom? Bħalli kieku xi ħadd nagħmlilhom magħmul. Bħal xi ħadd għamel xi magic fihom u kontra r-raġuni u kontra l-intelligenza tagħhom qabdu triq oħra. Illum il-ġurnata naraw nies ikkatteżmati, nies imsaħħrin bil-legalizmu pereżempju. Nies illi għalihom tini lista. X'nista' nagħmel u x'nista' ma nagħmilx. Ħanipprova nżomma din lista. Ħanipprova nżomma għax jiena naħseb jiena kapaċi nasal ġenna bil-ħila tiegħi. Dak huwa legalizmu. Qattil. Imma kemm hu popolari? Kemm huwa mifrux fostna? L-istess ħaġa ħafna nies huma
medija bil-ritualizmu, għatina r-ritual, għatina l-proċessjonijiet, għatina t-tridu, il-koranċina, għatina li naraw isu teatru qoddimna ta' ċeremonji popolari ħafna fil-Knisja Kattolika għal darbohra. Imma hawn nies ukoll affaxxinati bis-sensazzjonaliżmu, speċjalment fil-moviment karismatiku, li inventaw l-istejjer ta' affarijiet ta' mirakli, anke vvintati ma importax, imma basta xi ħaġa barra mill-ordinarju, xi ħaġa rridu xi ħaġa biex niċċitaw ruħna bija. Is-sensazzjonaliżmu. Ukoll nies li huma msaħħrin bil-filosofiji mondani. X'qed jiġri bħalissa, x'qed nisimgħu fuq il-medja. Ħanagħtu każ, rridu nkunu aġġornati. Le. Il-Kristjan toġbu l-istorja qadima, l-istorja qadima, imma dejjem friska tal-Evanġelju. X'inhu l-Evanġelju? Kristu huwa suffiċenti. Kristu huwa biżżejjed. Kristu ħadem is-salvazzjoni sħiħa tagħna. X'nista' nżid magħha? Xejn affattu. Xejn affattu. Bħal madna l-aħħar darba jew b'xejn inkella xejn. Jekk inti jidhirlek illi ħassir ġust quddiem Alla billi tosserva l-liġi tal-Alla, minn għalik Kristu mital xejn. Kristu mital xejn. La l-Kristjan iserraħ fuq Ġesu u jżomm qudiemu fil-menti tiegħu, f'qalbu, fil-kuxjenza tiegħu, f'kull fakultà tiegħu, Kristu issalab għalija. Jiena msalab ma' Kristu ma nkollu jien ngħix ma mhux jien, Kristu jgħix fija u l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla. Xejn iżjed. Ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Pawlu mar fil-Galazja, nfakkarkom dan huwa reġjun fit-Turkija tal-lum, u xandrilhom il-Vanġelu Ikonju, Listra, Derbe, bliet differenti fit-Turkija. U tant xandrilhom il-Vanġelu b'mod vividu, jisu penġijulhom il-Ġesu bil-kliem, żgur ma kellux plakards jew statwi, żgur. Penġijulhom bil-pritkar, bil-proklama tiegħu b'mod memorabbli li ma setgħux jinsewh. L-istorja dwar Ġesu Pawlu ppreżentaħkilhom b'mod effettiv, infatti jgħidilhom min saħħarkom lilkom li quddiem għajnejkom Ġesu Kristu kien rappreżentat bħala msallab. U l-istess ħaġa għamel lil-Korintin meta mar għandhom għalilhom jiena iddeterminajt, ġifieri kont perswas, kont deċiż illi ma nkun naf ebda ħaġa fostkom ħlief lil Ġesu Kristu u lilu msallab. Għax hemm hija t-tama tagħna. Hemm hija l-isperanza tagħna kollha għall-ġenna. U allura il-Kristjan irid iżomm il-ġrajja ta' Ġesu bħala l-ankra tas-salvazzjoni tiegħu. Luteru jgħidilna Kristu għandu jkun preżentat b'tant effettività illi demmu, il-ġrieħi tiegħu, il-passjoni tiegħu, mewtu u l-qawmin tiegħu għandhom ikunu kontinwament quddiem għajnejna. Meta huma il-ħin kollu quddiem għajnejna u qegħdin nozzuhom u qegħdin inserħu fihom, jistgħu jiġu Ġudajisti, Kattoliċi Rumani, Xhieda ta' Ġehovah, ħadd ma ħajkonvinċina mod ieħor. Ħadd. U allura Pawlu illi il-Vanġelu ippreżentawhom b'mod qawwi, b'mod vividu. U huma bħalli kieku nsewh, kif tista' tinsa? Kif tista' tinsa il-dak illi salvak? Bħalli kieku inti tista' allura tajt, imma Ġesu m'għamilx biżżejjed. Ħanejnu daqsxejn. Hekk kienu qegħdin jagħmlu dawn il-Galatin. Pawlu bir-raġun jeħodha kontrihom il-għaliex nafu illi it-tama tagħna trid tkun fih u mhux fil-ħila tagħna. Tħarsux lejn konfuskom. Tħarsux fi konfuskom intom x'tagħmlu biżżejjed. Ħarsu lejn Kristu. Samru l-ħarsa tagħkom lejh. Altrimenti tkunu bħal dak il-priġunier. Priġunier ħati, qiegħed il-ħabs, però il-gvernatur jogħġbu illi joħroġ proklama ta' maħfra.
u jibgħat wieħed mill-messaġġiera tiegħu u jgħidlu ħuda dan id-dokument u rieħ lill-priġunier u jiftaħlu l-kanċell tal-ħabs biex ikun jista' joħroġ il-barra. Dan hekk jagħmel, imma il-priġunier jifferma, il-priġunier jaqra u jgħid tajjeb. Imma just in case, jiena xorta waħda nibqa' fil-ħabs ħall-impatti għar-reati tiegħi. Ikun ħaqqu li ngħidulu kemm int stupidu. Għandek il-proklama tal-ħelsien, oħroġ il-barra. Tir minn hawn. Int liberu. Hekk huwa l-ġenn ta' dawk l-insara illi jaqilgħu ħarsithom fuq il-Kalvarju biex ħarsu lejn emilhom stess. ċertament l-Ispiritu Santu jaħdem fina u itejbilna l-karattru tagħna u jqaddisna, però ma nistgħux niddependu fuq ix-xogħol qed isir fina. Huwa Kristu li pattal dnubietna u dik hija d-differenza kollha. Pawlu sentenza wara oħra se jtihom raġuni biex jerġgħu jaħsbuha, biex jirrealizzaw l-isbal tagħhom, iċ-ċuċata li jagħmlu. Vers 2, 3, 4, 5. Għajtihom kull darba 1000 fuq xiex jaħsbu. Dawel ħaġa. Da biss nixtieq nitgħallem minn għandkom. Qed jisfidhom hawnhekk. Għajdu li l-ħaġa waħda biss. Irċivejtu l-Ispiritu Santu bl-opri tal-liġi jew bis-smieħ tal-fidi? Pawlu kien kapaċi jargumenta u b'daqqa ta' martell li sammar il-musmar illi ma tkunx tistaħrab minnu. Jekk qiegħed titħajjar illi tpartat il-Vanġelu Apostoliku, x'inhu l-Vanġelu sola fide, li aħna ġustifikati bil-fidi biss, illi Alla jodna jikkonsidrana bl-ħtija, illiberati minn kull akkuża minħabba is-sakrifiċċju uniku ta' Kristu fuq is-salib li sar darba l-dejjem. Allura sola fide, bil-fidi biss. Jekk ħadd parta dak il-Vanġelu, ma' Vanġelu ta' ċeremonjal u opri u sagramenti, allura tittati każ l-appell ta' Pawlu Apostolu għall-esperjenza tiegħek. Fl-esperjenza tagħna, kif riċevejna l-Ispiritu Santu? Kif riċevejnieh? Għax l-ewwel sirna tajbin u rriformajna lilna nfusna u qtajna l-vizzji u x'in imbagħad sirna vera klassi għalina, imbagħad irċevejnieh l-Ispiritu Santu? Jew irċevejnieh meta smajna l-Vanġelu hemm minnieh il-Vanġelu. Le, il-Vanġelu l-Ispiritu Santu irċevejnieh appena hemm minna. Avolja konna għadna ħżiena u maqbudin fil-vizzji u fid-drawwiet midimba, meta minna l-Evanġelu smieħ bil-fidi. Bħal meta Pitru marrant Kornelju f'daru u semaw il-ġrajja ta' Ġesu, emnuha u niżel l-Ispiritu Santu fuqhom. Kien imsawwa fuqhom. L-Ispiritu Santu jirċevuh dawk li jemnu l-Evanġelju, mhux dawk li jippruvaw isiru tajbin fihom nfushom. Pawlu allura jirriduċi d-dibattitu kollu għal mistoqsija waħda, mistoqsija nifida. Kif irċivejtu l-Ispiritu Santu? Kif irċivejtu? Għaliex l-Ispiritu Santu jagħmel id-differenza kollha. Mingħajr l-Ispiritu Santu m'għandniex ħajja. Ġesu qal huwa l-Ispiritu li għagħti l-ħajja, Alla ma jiswa xejn. Kif irċivejna l-Ispiritu Santu? Bil-kelma mxandra. Xi ħadd waslinna l-kelma, xi ħadd pritkalna jew qasammana l-Evanġelju u aħna dak l-Evanġelju hemm minnieh. Il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mill-kelma ta' Kristu. Vera, hija daqshekk sempliċi. U allura meta aħna nemnu, appena ġenwinament nemnu, Alla jibgħat l-Ispiritu tiegħu jammar fil-qlub tagħna. U allura nirrispondu għad il-mistoqsija, irċivejtu l-Ispiritu bl-opri tal-liġi? Le. Jew bismih tal-fidi? Iva, bismih tal-fidi irċivejnieh. Meta minna l-Evanġelju. U din hija xi ħaġa li tajjeb illi
nkunu sodi fija. Meta nirċevu l-Ispiritu Santu? Skont il-Knisja Kattolika tirċevih fil-griżma tal-isqof. Vera? Mela l-ewwel jgħidu li titwieled mill-ġdid meta titgħammed bħala tarbija. Ma meta tirċiev l-Ispiritu Santu meta jkollok 7-8 snin ma tagħmilx sens. Hija assurda. Illa xekk m'għandekx l-Ispiritu Santu, m'intix Kristjan. M'intix Kristjan. Li tkun Kristjan u li jkollok l-Ispiritu Santu ma l-istess ħaġa. Li huma l-istess ħaġa. Pawlu aktar tard fil-Galatin kapitlu 3 vers 14 jgħidilna illi fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abraham tiġi għand il-ġentili sabiex nirċievu l-Ispiritu mwiet permezz tal-fidi. Araw li konfuskom. Nirċievu l-Ispiritu mwiet permezz tal-fidi. Jekk m'għandekx fidi, m'għandekx l-Ispiritu Santu. Però jekk inti emmint illi Alla ta' id-don indeskrivibbli tiegħu l-istess ibnu biex ikun itpattija għal dnubietek kollha. Jekk hemm ta' dik, allura tirċievi l-Ispiritu Santu. L-istess ħaġa fil-każ ta' Pietru meta kien għand Kornelju, waqt li Pietru kien għadu qed jitkellem, l-Ispiritu Santu waqa' fuq dawk kollha li semaw il-messaġġ. Semaw emnuh. Hawn miljuni ta' nies semaw il-messaġġ. Semaw u laqgħuh. John Stott, l-awtur Anglikan, jgħidilna il-Kristjaneżmu mhuwiex pariri tajba. Pariri tajba ftaħ ir-radju, ftaħ it-televizjoni. Kemm trid ħin kollu pariri tajba. M'għandniex bżonn pariri tajba. Għandna biżżejjed pariri tajba. Il-Vanġel mhuwiex pariri tajba, huwa aħbar tajba. U ħafna nies ħaltuhom dawn. Għalihom l-Evanġelju issa għex tajjeb. Ċertament tgħix tajjeb bħala segwaċi ta' Ġesu. Imma il-Vanġelu l-ewwel u qabel kollox huwa aħbar tajba illi Alla laħqek bil-grazzja tiegħu għalak mill-gandott tal-inikwità, tad-dnub, tal-ħażen. Ħelsek mill-pjena tal-infern minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu. L-Evanġelju allura jgħidilna John Stott mhuwiex messaġġ dwar xi misna nagħmlu għal Alla. Imma huwa messaġġ dwar Alla x'għamel għalina. X'differenza? X'differenza? Meta Ġesu għajat kollox mitmum, qed jgħid is-salvazzjoni hija lesta issa. Hija kompluta. Irċevija. Il-qaħħa hija tiegħek. U allura l-Ispiritu fina huwa evidenza ta' din is-salvazzjoni. Pawlu jgħid fil-Rumani 8 illi intom mintomx fil-laħam. Konna fil-laħam meta konna għadna barra mis-saltna talla. Mintomx fil-laħam, ma fl-Ispiritu, jekk ta' bilħaq l-Ispiritu Santu jammar fikom. Imma jekk xi ħadd m'għandux l-Ispiritu ta' Kristu, da mhux wieħed minn tiegħu. Daqshekk huwa importanti. U allura nerġa' nsaqsi, kif irċevejnih l-Ispiritu Santu? L-Ispiritu Santu irċevejnieh meta minna. Meta minna. Fil-mira ta' żmien Alla bagħat l-ibnu imwiegħed minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk taħt il-liġi biex insiru ulied adottivi. U la darba aħna ulied Alla wkoll bagħat l-Ispirtu ta' ibnu fi qlubna jgħajat Abba Missier. Jekk ma ndunajtux kont qed nikkwota mill-Galatin kapitlu 4. Ma li nemmnu nirċievu l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li jwellidna mill-ġdid. Araw, il-ħidma tal-Ispiritu Santu mill-bidu. Jwellidna mill-ġdid. Meta Ġesu qal lin-Nikodemu jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid, ċertament ma kienx qed jgħidlu isma' dan huwa xi ħaġa li trid tagħmilha inti. Trid twellet lek nifsek mill-ġdid. X'hemm minn da? Inkun qed ngħid ħmerija jekk ngħid isma' stenni ftit ħammur 5 minuti ħanitwieled mill-ġdid u nerġa' niġi lura. Mhux jrid nagħmilha. L-Ispiritu Santu li jagħmilha fija. L-Ispiritu Santu illi jwellidna mill-ġdid, illi jammar fina, Bibja sejħilna tempju tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa residenti fina, il-paraklitu li jenna, li jimmotivana, illi
iżommilna l-ħarsa tagħna fuq Ġesu. L-Ispiritu Santu li jissiġillana, jiġifieri li jagħmilna ta' Alla għal dejjem, immarkati bħala il-wirt ta' Alla għal dejjem, immarkati bħala ċittadini ta' smawiet. L-Ispiritu Santu ma naqalawx bl-isforz tagħna, imma qalajnieh, irċivejnieh u tagħna l-ħajja eterna meta minna l-Evanġelju. Meta l-ħarsa ta' ruħna iddawret lejn Ġesu, il-liberatur, il-ħellies ta' ruħna. Dak huwa l-ewwel argument tal-Apostlu Pawlu. Mbagħad vers 3 ikompli biex jgħidilna. Daqshekk intom stupidi, jerġa' repetija. Daqshekk intom stupidi. Bdejtu bl-ispirtu u issa qegħdin tkunu perfezzjonati bil-laħam. Ħaġa oħra di. X'inkonsistenza! X'inkonsistenza! Bħalli kieku jiena għandi turrun deb. Turrun. U jiġi xi ħadd jgħid li isma' għandi daqsxejn landa jinteressak ngħidlu ħud deb u tin il-landa. Kemm inti ċuċ? Kemm inti blaħ? Bdejna bl-ispirtu. U issa semmorru għal xi ħaġa inferjuri, xi ħaġa li ma tiswilna xejn, għax Ġesu qal l-ħam ma jisma' xejn. L-isforzi tagħna umani, l-isforzi tiegħi personali biex nilħaq il-ġenna, bħalma qal George Whitfield, tkun qisek qed tipprova titla' fuq il-qamar b'ħabel tar-ramel. Imma kienu qed jagħmlu l-Galatin u kemm hawn Kristjani jippruvaw jagħmlu bħalhom. Qed jippruvaw li jimpressjonaw il-Alla. Baliku qed nagħmel din, qed nitlob kuljum, qed naqra l-Bibbja, kollhom ma tajbin. Kollhom ma tajbin. Imma jekk qed tagħmilhom biex issalva bihom, għandek żball kbir. Le, bdejna bl-ispirtu u jgħidu li intom. Kif ħankomplu? Bl-ispirtu. U kif ħanispiċċaw? Bl-ispirtu. Ilax mingħajr l-ispirtu maħna xejn. Il-ħajja Kristjana titnissel u tibqa' mantnuta bl-Ispiritu Santu. Mhux bl-opri tiegħi. Mhux kapaċi nagħmel jien. Hija minn fidi għal fidi. Min qal l-Apostlu Pawlu, vera? Minn fidi għal fidi. Minn fidi għal fidi. Il-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'Binalla. Hija fiduċja kontinwa. Fiduċja li tibqa' dejjem tissaħħaħ f'min? F'Ġesu Kristu, is-Salvatur tad-dinja. U allura jekk aħna nirritornaw lejn l-isforz uman, nibdew naħsbu li isma' fil-ħam l-aħħar rid nagħmel xi ħaġa jiena, rrid nagħti l-kontribut tiegħi, tifhem. Tkun qiegħed tpartat il-ħobs ħaj li niżel mis-sema mat-tosku. Ġesu deskriva nnifsu bħala l-ħobs ħaj jienu għal-ħobs ħaj li nżilt mis-sema. Mhux bħal manna li kielu mis-sirijietkom, dak xorta waħda mietu għavol li kielu ħobs mis-sema. Ma don l-ħobs veru biex kun jiekol minnu jgħix għal dejjem. U allura x'teħtieġ ruħi il-ħobs li niżel mis-sema, teħtieġ il-Ġesu. Ġesu meta qalilna niklu ġismu u nixorbu demmu, fl-istess diskors spjega li nnifsu qal min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. U allura jekk aħna naqalgħu għajnejna minn fuqu għax ħaġa li kapaċi nagħmel jien ħanati l-10 ċenteżmi tiegħi ħanipprova nħallas daqsxejn għas-salvazzjoni tiegħi. Tkun qiegħed twarrab il-ħobs ħaj u tiekol it-tosku. X'inhu tosku? Tosku huwa għalf li jagħtuh lill-ġriedan il-bdiewa fl-irtietet. Meta tmur tixtrih huwa qamħ, żrieħ tal-qamħ. Però mħallat bil-valenu u naħseb jiena l-ġrieden ħossuh tajjeb u ma jikluh. Nofsi wara jkunu mejtin. Meta naħsbu li nistgħu nagħtu s-sem tagħna, nkun qegħdin warbu l-ħobs ħaj. Nkun qegħdin noqtlu lil nfusna. Daqshekk hija serja. Tindunaw kemm għandu raġun Pawlu jgħidilna u Galatin stupidi. Għax ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens.
ħafna jafdaw fil-laħam. Jien, x'kapaċi nagħmel jien, iffissati fuq infushom. Jien ħatmur l-ġenna iba żgur, ma għammet jiena. Qed tifhem? Dar kienu jgħidu nasab għadha tintuża. Ħammur l-insinwa niġbor il-fidi. X'jiġifieri? Tiġbor il-karta tal-mamutija. Jien jgħidu il-fidi, għax ma għammet ħatmur il-ġenna. Għax ma għammet ġewwa. Kemm hawn nies bil-huma mqarqin vera. Jew bil-penitenzi. Jisawtu l-nfushom. Jagħmlu t-tewbiet. X'in it-tewba? Qed patti għal bietek. ċaraw tonda. Mill-liema fondoq, mill-liema gandott ikraħ għal Alla. Illi naħsbu li kapaċi nsalvaw lil nafusna. Kemm hawn nies illi ħsiebhom billi jikaxkru l-ktajjem fil-purċissjoni. Qed tifhem? Biex jipattu għal nubietom. Kemm hawn nies li t-tama tagħhom fija fil-purgatorju. Post fittizju qatt biss jeżisti. Illi minn għalihom ħajmorru jbatu biex jipattu għal nubietom. Ma tafx li Kristu patta biżżejjed għalik fuq is-salib. Tpartaċ il-ħobs ħaj mat-tosku. Meta tagħmel hekk tkun qisek dak il-passiġġier fuq Ocean Liner telaq mill-Ingilterra u sejjer lejn New York. L-Ocean Liner kun fih minn kollox vera, minn kollox, provvisti. Però jum minnhom xi ħadd ibella ħjielhom lill-passiġġieri illi isma' il-provvista tal-ikel. Fadlinna l-ġurnata oħra u fadlinna 15 oħra biex naslu. U jiena tabbaħna li jiena naqbad innizzer raft tal-injam imsewwes. Ġewla bl-ikel ħalli nkompli l-vjaġġ waħdi. Stupidu, vera? Stupidu. Il-għaliex Ġesu fih hemm il-milja kollha tal-ħwieġ kollha għandna bżonn. Ġwanni jgħidilna illi Ġesu il-liġi ngħatat permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. Għaliex minn għandu nirċievu grazzja kontra grazzja. Iħin kollu. Waħda wara l-oħra. Kemm inkunu ħmir jekk aħna nafdaw fina nfusna u mhux fis-sit illi taħajtu għalina. Pawli jgħidilna illi Alla li beda xogħol tajjeb fina bdieħu għax oġbu hekk skont il-ħina tiegħu. Beda dak ix-xogħol tajjeb fina xejdna ikompli jaħdem fina sakemm jipperfezzjona dak ix-xogħol. Hija l-ħidma tiegħu. Il-ħidma tiegħu mhux x'nagħmel jiena. Imbagħad l-Apostolu Pawlu wkoll vers 4 iġielhom jaħsbu fuq ħaġa oħra lill-Galatin. U jgħidilhom batejtu daqshekk ħwejġ għal xejn, jekk ta' bil-ħaq għal xejn. Aħna nagħmlu għalina nfusna. Meta kkonvertejt jiena, l-eżistenza tiegħi ma baqgħetx li kienet. F'temp ta' 15 tlift il-ħbieb kollha tiegħi. Sibt ruħi waħdi. Miġġielet ma' dal-familja. Ma' n-nies li trabbejt magħhom huma missieri ħuti. Batejt. U Pawla tgħid nisma' issa li ħallastu l-prezz għal fidi tagħkom. Ħatarmu kollox. Il-Kristjan sikwit ikollu jgħod tin-nefqa u jissapporti t-batijiet. Kemm ikun assurd illi tarmi kollox nofs triq. Batejtu daqshekk ħwejjeġ għal xejn, jekk ta' bilħaq għal xejn, għax Pawlu kien dubjuż fuqhom. Dawn huma nsara vera jew mhumiex. U qas kien jaf minu baqa' sod u min qiegħed jisvija, qed jikteb lil diversi knejjes, diversi nies. Wara qed jindirizza udjenza ġenerali. Imma xi ħaġa li żgur batew. Dawn kienu pagani, xoqqa waħda ma' soċjetà pagana ta' dak iż-żmien,
U fid-daqqa l-ħin fejn qabel kienu jmorru għad divertiment pagan u immorali u laxxivja u deboxxaġni u xalar pagan, fid-daqqa l-ħin qalu le, aħna issa ta' Ġesu. Aħna rridu naraw l-Salvatur tagħna. U allura ovvjament in-nies ħbiebhom, rabathom daru kontrihom. Għalhekk l-Atti tal-Apostli kapitlu 14 vers 20 lu qegħdilna li Barnaba u Pawlu wara li pritkaw l-Evanġelu f'dik il-belt u ddixxiplaw bosta nies, irritornaw lejn Listra u lejn Ikonju u lejn Antjokja. Dawn huma l-Galatin, il-bliet tal-Galazja. Jissodaw l-erwieħ tad-dixxipli, jinkoraġġuhom jibqgħu fil-fidi u jgħidulhom b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġ nitlu fis-Salt Natalla. Għaliex qalilhom hekk? Għax kienu qegħdin ibagħtu tribulazzjoni. Kienu qegħdin jiġu emarġinati mill-bqija tas-soċjetà. U ma nidux gost li ħadd ieħor iħares lejna biċ-ċiera jew kemm jipprova jagħmlilna d-deni minħabba l-fidi tagħna. Imma dik hija prezz li jridu nħallsu. Allura Pawlu qed jgħid nisma' diġà bdejtu tbatejtu issa ħatarmu kollox. Jekk nabbandunaw l-Evanġelu tal-Grazzja, kull ma nkunu esperjenzani kun moħli jiġi bla skop. Pawlu jenfasizza l-fatt il-ħtieġa illi l-Evanġelju rridu nilqawh u nżommu sħiħ fih. Kollha kemm aħna żbaljati fuq diversi affarijiet. Min għalina qegħdin nifhmuha sewwa l-Bibbja u maħniex. Imma l-Evanġelju ma tistax taffordja li tkun żbaljat fih. Ma tistax taffordja. Għax tagħmel differenza bejn l-infern u l-ġenna. Daqshekk sempliċi. Jekk temmel l-sittijiem tal-ħolqien huma miljuni ta' snin, Alla xorta waħda jaħfirlek. Okay? Imma il-Vanġelu huwa dak ħanajdu sine qua non, ma tistax tpartu, ma tistax tibdlu, ma tistax negozjaħ. Pawli jgħid lill-Korintin, xandartilkom l-Evanġelu li permezz tiegħu intom salvati. Jekk iżommu sħiħ il-kelma li pritkajtilkom, altrimenti tkunu ammintu għal xejn. U għalhekk Pawlu nkwetat dwar il-Galatin. U wkoll irrabjat għalihom. Għax il-predikazzjoni tiegħu kienet ċara u tonda. Il-fiduċja tagħna tkun fi Kristu waħdu. Solus Christus, kienu jgħidu l-protestanti. U jekk aħna nitilqu minn dik l-stand tagħna, naqgħu taħt il-kundanna ta' Pawlu ma warafx il-grazzja tal-għax kieku il-ġustifikazzjoni tiġi permess tal-liġi ma' Kristu meta xejn. Ma tistax tajt li temmen fi Kristu u temmen li ħatpatti għal dubjitek ukoll. Ma tistax. Jew int. Għana ġenajt, jew bxejn, jew xejn. Allora Pawlu qed jgħidilhom isma' wasaltu saw ħasra titilfux il-qalb u l-ġbejna. Bdejtu tajjeb, komplu t-tiġrija tal-fidi. L-aħħar ħaġa li jgħidilhom imbagħad, l-aħħar argument tiegħu. Mela Alla li provdilkom l-Ispiritu Santu u jopera setat mirakolużi fostkom. Jagħmel dan blopri tal-liġi jew bismieħ tal-fidi. Meta Pawlu mar għandhom u tista' taqra l-istorja fl-Atti tal-Apostli. Pawlu ħadem mirakli tremendi fosthom. U maraw il-qawwa tal-Alla. Issa, Pawlu qed jgħidilhom isma' dawk l-opri mirakolużi Alla ħadimhom fostkom minħabbax sirtu tajbin jew għax smajtu l-Evanġelu mintuh għal darb'oħra. Dawn in-nies raw u esperjenzaw il-qawwa divina b'mirakli setana. Per eżempju, Atti 14 vers 3 jgħidilna għalhekk qattaw żmien twil hemmhekk jitkellmu qalbenin b'dipendenza fuq is-sit li xed għal kelma tal-grazzja tiegħu billi tom li jiġru sinjali mirakolużi u eġubijiet bidejhom.
Alla oġbu li konfermalna l-Vangelu, ipritkat mill-Apostli, Pietru, Pawlu, Mattew, Indri, Bartilmew, kollha kemm huma. U biex jurina li dak il-Vangelu huwa il-messaġġ tiegħu għalina l-bnedmin, poġġa siġil fuq, is-siġil tal-mirakli. Il-mirakli juru illi il-messaġġ apostoliku huwa messaġġ mibgħut minn Alla. Pawlu infatti enfasizza ħafna fl-ewwel żewġ kapitli tiftakru, il qal jiena apostlu mhux mibgħut mingħand il-bnedmin, lanqas mill-bniedem, iżda mibgħut minn Ġesu Kristu Alla l-Missier li għajmu bellimwiet. Pawlu jenfasizza sma' dan qed ngħidilkom mhux jien ivvintajtu. Irċivejtu b'rivelazzjoni mis-sema u qed ngħaddihulkom. Issa bħala konferma Alla oġbu illi l-apostli kellhom is-seta li jaħdmu mirakli. Illum hemm bżonn illi dal-istess Vanġelu apostoliku li aħna lqajna u li qegħdin ngħixu ikun ikkonfermat bil-mirakli, jien ngħid li le. Għaliex? Jekk inti għandek dokument notarili u fih il-firma tan-nutar u fih it-timbru tan-nutar, tajjeb jista' jgħaddi kemm jgħaddi żmien fuq dak id-dokument, xort ħajbqa' validu. Ħajbqa' jgħod. Għax hemm it-timbru tan-nutar. Il-mirakli li għamlu apostli juru illi il-messaġġ tagħhom ma kienx messaġġ minn żniedhom. Ivvintaw huma. Imma Alla ikkonferma il-messaġġ bl-opri mirakolużi. Il-preżenza tal-Ispirtu allura u l-emejjel mirakolużi jikkonfermaw illi l-Vanġelu tal-Grazzja huwa awtentiku. Huwa awtentiku, tiddubitax il-Vanġelu, tiddubitax. Strieħ fih. Strieħ fih. Għajt, din hija l-bennina li Alla jridni nkun fija. Din jekk jinħuta fejn ħanejx l-aħjar fl-ilma. Jekk jintajra fejn ħanejx l-aħjar fl-ajru. Jekk jien Kristjan fejn ħanejx l-aħjar, mhux l-aħjar, hemm post wieħed fejn tgħix fil-grazzja tal-Alla. Wasla lilna permezz ta' Ġesu. Ma ħallasx għalija, bħalma jgħid Iżajja, ejjew intom li intom bil-għaġġ, ejjew intom bil-ġuħ, ixtru kullu bl-ħlas. Bl-ħlas. Is-salvazzjoni tiswa. Ma ħallas għalija Ġesu Kristu. U għalhekk ejjew ixtru, ma bl-ħlas. Għax il-prezzinata. Mifdijin bid-dem imprezzabbli tal-ħaruf. Predestinat minn qabel ma nħolqot id-dinja. Alla kien jaf x'inhi jagħmel. U allura jistedinna biex iva nistrieħu f'dan il-Vanġelu awtentiku. Il-barkiet spiritwali kotrana li Alla għandu għalina huma mogħtija biex ingawduhom. Biex ingawduhom fl-ambitu, fl-isfera, fl-ambjent tal-Vanġelu. Ħana ġanajt. Għas-salvazzjoni tħares lejn innifsek. Ħares lejn il-ħaruf tal-Alla. Ħares lejn dak illi għandu l-pjagi fidejh u allura għandu l-awtorità li jaħfirlek id-nubiet tiegħek kollha. Ekku kif jgħid John Owen, wieħed mill-Puritani tal-Antik, jgħid il-pedament tal-komunjoni kollha tagħna mal-Alla. Aħna nixtiequha din il-komunjoni, din il-ħbiberija li nimxu mal-Alla minn ġurnata għall-oħra bħala Kristjani, bħala ulit Alla, vera? Imma x'pedament fuq xiex ħanibbażaw din il-mixja tagħna? Fuq il-prestazzjoni tiegħi, x'nagħmel jien, x'ma nagħmilx jien? Ħaniċċekkja daqsxejn l-lista ħannara x'nista' nagħmel. Le. Le, il-komunjoni, il-pedament tal-komunjoni kollha tagħna mal-Alla u d-dipendenza komfortabbli fuqu jinsabu fit-tpattija ta' Kristu fuq is-salib u fil-ġustizzja tiegħu, his righteousness. Illi hu jagħmlek sewwa mal-Alla. U jagħmlek. Tippruvax traqqa jew iġġannat jew tillapazza il-libsa pura u bajda illi Alla jlibbisna bija. X'libsa hi? Il-libsa tal-perfezzjoni ta' Kristu. Palma fadam sirna ħatjin, minna ma minna xejn, ma konniex fil-ġin tal-Eden aħna. Ma sirna ħatjin. Ekku kol, ma konniex fuq il-Kalvarju.
imma Alla jodna msalbin ma' Kristu. Kristu miet u jien msallab miegħu. Ġifi jiena nirċievi l-benefiċċji ta' dak il-mewt. X'benefiċċji huma l-ħajja eterna, l-fidwa. Wirt fis-smawiet bis-salib ta' bilħaq Kristu għalanna l-għotja tal-Ispiritu Santu. Mhux kont nimmerita l-Ispiritu Santu jiena, kont nimmerita l-ħajja li tani, twelit miġdid li tani, is-sosten li jagħtini minn ġurnata l-oħra, xejn minn dan. Le, qatt. Imma Kristu għalanna l-għotja tal-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu issa jikompli jixed konsistentament il-ħin kollu illi imissni nibqa' inħaddan is-salib. Pawlu aktar tazza jgħid jiena ma niftaħar b'xejn ħlief bis-salib ta' Kristu. U Alla jrid nkun faħħarin. U jrid ħoll il-siena u ftaħar. Iva ftaħar. Imma f'min, f'xiex? Fis-salib ta' Kristu. Dak huwa l-Kristjan. Illi mhux maqbud fit-trappola ta' dawn il-Galatin, ta' dawn il-Ġudajisti li pruvaw jizvijaw il-dawn ħutna fil-Galazja. Irridu naqbdu sħiħ ma' Kristu. Qabad sħiħ miegħu. U għall-ankra tas salvazzjoni tiegħek qabad sħiħ miegħu, Kristu mislub, Kristu rxuxtat. Tafdax fik innifsek. Ma biss fuq l-Ispiritu Santu li beda u Alla jwiedna li jkompli perfezzjona il-ħidma tiegħu fina l-koll. Amen.